16 il-programm kulturali u kreattivi differenti se jingħataw aktar minn 430,000 euro fondi bħala parti mill-iskema Restart 2021 amministrata mill-Kunsill Malti għall-Arti. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-ġnien tal-Argotti ntqal li l-ħolqien ta' din l-iskema ġej mill-investiment speċjali ta' €1,000,000 addizzjonali mill-Gvern imħabbar tul l-aħħar budget. Dan biex ikompli jsaħħaħ l-impenn tal-Gvern lejn irkupru sod tal-oqsma kulturali u kreattivi. Id-direttura l-Fondi u l-Istrateġija fil-Kunsill Malti għall-Arti Kawki qalet li l-artisti li japplikaw ġejjin minn bosta setturi tal-arti differenti. U fosthom proġetti li jinvolvu l-mużika, jinvolvu t-teatru, produzzjonijiet audiovisivi, film u anke teatru tal-komunità. Interessanti ħafna li fost dawn il-proġetti jittrattaw temi bħal saħħa mentali, bħal ambjent, bħal taħriġ u żvilupp. Id-direttur tal-Kunsill Malti għall-Arti, Albert Marshall, fakkar kif is-sena l-oħra kien tħabbar investiment ta' iżjed minn €3 miljun fis-settur kulturali li l-għana u l-ini tiegħu kien li l-artisti jirkupraw mill-effetti li ħalliet il-pandemija. Dwar dan il-Ministru għall-Arti José Herrera ċena li l-Gvern qed jiżgura li l-artisti u dawk involuti fil-qasam kulturali u dak kreattiv jirkupraw mill-isfidi illi riżultaw mill-pandemija b'mod sostenibbli u reżiljenti. Dan apparti li b'iskemi differenti qed jiġi salvagwardjat l-għajxien ta' dawk li huma impjegati fis-setturi imsemmija. Huwa importanti illi aħna ninvestu mod dirett fihom u għan biex aħna nħeġġuhom jikomplu fil-missjoni tagħhom li jagħtu identità kulturali lil pajjiżna. U dina mbagħad tikkrea ripple effect għax anke tattira investiment dirett barrani pal-turisti. L-artisti tal-grupp The New Victorians kienu fost id-39 applikanti li daħlu biex jgawdu mill-iskema ta' għajnuna. Marfa li se jgawdu minn dan il-fond The New Victorians spjegaw kif dawn se jkunu ta' għajnuna kbira għalihom biex jitellaw kunċert. Din naħseb ma kienx sena faċli għall-artisti lokali, ġifieri l-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti vera apprezzata. Eżatt, u naħseb it can give us hope as an island to keep dreaming.